Fis-satra tal-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa fil-Mellieħa seħħ it-tieni delitt ta' din is-sena. Delitt illi fih raġel ta' 44 sena inqatel kiesaħ u bieret fid-dar tiegħu stess. Ir-raġel li huwa Filippin inqatel b'daqqit ta' sikkina fit-triq il-Fortizza għal ħabta ta' senaqsin kwart ta' filgħodu. Kien f'dan il-mument illi l-mara talbet għall-għajnuna tal-pulizija u qaltilhom li qiegħda tistennihom fit-triq il-kbira il-Mellieħa. Pulizija mid-distrett tal-Qawra marru minnu fih fil-post indikat fejn il-mara qaltilhom li kienet involuta f'argument ma' raġel u li kellha wkoll xi feriti. Madankollu ma ndikatx fejn seħħ l-argument. Ftit wara l-mara ttieħdet il-kwartieri tal-pulizija għal aktar sħarriġ. Wara madwar 3 sigħat il-mara ddeċidiet illi titkellem fejn il-ħabta tal-4 ta' filgħodu qalet lill-pulizija fejn seħħ eżatt l-argument. Huma marru fil-post fejn sabu lir-raġel mixħut wiċċu l-isfel fil-kċina motti bliżar. Immedjatament fil-post issejħu wkoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei, iżda r-raġel ġie ċertifikat mejjed fil-post. Mill-investigazzjonijiet illi saru sissa irriżulta li l-vittma kellu daqqa ta' sikkina f'sidru u fonqu. Il-pulizija elevat ukoll żewġ skiken li allegatament intużaw f'dan id-delitt. Il-mara li hija wkoll Filippina u għandha 44 sena inżamet arrestata bħala l-persuna suspettata li wettqet l-omiċidju. Bil-każ ġew infurmati l-Pulizija tal-Iskwadra tal-Omiċidju fih dan id-Dipartiment tar-Reati Maġġuri waqt il-Maġistrat tal-Assa Raġel Montebello ħatret inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.